L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Fitch konfermat ir-rating ta' Malta fil-livell ta' A+ bi prospetti stabbli. Fl-aħħar rapport tagħha dwar l-ekonomija Maltija, Fitch qalet li din il-marka hija r-riżultat ta' dħul għoli medju u rata għoli ta' tkabbir fost oħrajn. Fil-fatt qed bassar tkabbir ekonomiku ta' 5.7% matul din is-sena, dovut l-aktar għal kontribuzzjonijiet minn qasam tas-servizzi finanzjarji u t-turiżmu. L-Aġenzija Internazzjonali tinnota li l-waslit ta' turisti qabżu l-livell ta' qabel il-pandemija. Fl-istess waqt ir-revediti tkabbir imbassar għal 2025 u l-2026 b'4.3% u 4.1% rispettivament. Fitch fissret is-suq tax-xogħol Malti bħala b'saħħtu u qed bassar li l-livell tal-qatt jibqa' qrib 3.2% li huwa anqas mill-medja Ewropea ta' 6.5% kif ukoll mir-rata rreġistrata qabel il-pandemija li kienet tot 4.1%. U s-siet iżda li n-nuqqas ta' ħiliet hija waħda mill-isfidi għall-ekonomija Maltija. Dwar l-isbilanċ fil-finanzi pubbliċi Fitch qalet li d-deficit din is-sena jilħaq l-4% li mbagħad jinżel għal 3.5% s-sena d-dieħla u 3% fl-2026. Semmit riski fiskali marbuta mas-sussidji tal-enerġija minħabba l-fatt li huma marbuta direttament mas-suq internazzjonali. Semmit ukoll il-proċedura ta' deficit eċċessiv li l-Kummissjoni Ewropea fetħet fil-konfront ta' Malta. F'dan il-kuntest qalet li l-Gvern wiegħat li jniżżel id-dejn taħt is-60% tal-prodott domestiku gross biex id-deficit jilħaq 3%. Fitch qalet ukoll li d-Direttiva Ewropea dwar it-taxxa minima tista' tkun ta' xkiel għal prestazzjoni fiskali tal-ekonomija Maltija. Semmit ukoll il-ġbir tat-taxxa tal-valur miżjud, kif ukoll l-attenzjoni tal-Kummissjoni Ewropea fuq l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment li mistennija trendi 0.6% tal-prodott domestiku gross għal din is-sena. F'reazzjoni l-Prim Ministru Robert Abela qal li Malta rċievit klassifikazzjoni oħra ta' A+ minn Fitch minħabba spinta qawwija fl-ekonomija. In-nota li tkabbir imbassar huwa ta' 7 darbit aktar mill-medja taż-żona euro. Dr. Abela qal li dan se jippermetti biex ikomplu jonqsu t-taxxi u jinżamm is-sussidju fuq l-enerġija waqt li jonqos id-deficit.